Waqt seduta fil-qorti li fiha spikka n-nuqqas ta' drittijiet legali tal-ħaddiema f'pajjiżna, il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek issuġġeriet li għandu jkun hemm reġistru elettroniku li fih jistgħu jitniżlu l-ismijiet ta' min jimpjega jew ta' negozji li jkunu nstabu ħatja ta' ksur tal-liġi tax-xogħol. Dan fid-dawl ta' sentenza li tat riċentament waqt seduta tad-DIER, id-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tax-Xogħol dwar każ ta' sit ta' ristorant tal-kebabs li jinstab ħati li naqas li jagħti l-pagi u l-benefiċċji kollha lill-eks impjegat tiegħu. Għaldaqstant il-Maġistrat saħqet dwar l-importanza kontra l-abbużi fil-post tax-xogħol u talbet lill-entitajiet tal-Istat sabiex jkunu front maqut biex jiġġieldu dawn il-prattiċi ħżiena, fosthom biex jkunu informati awtoritajiet oħra kompetenti bħal kummissarju għad-dħul, id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali kif ukoll il-Pulizija. L-eks impjegat li kellem li DIER jistqar li ju kien tkeċċa b'mod inġust mis-sit u mingħajr ma jingħata kumpens wara li ħadem ħinijiet twal f'diversi karigi bħal manager, kok u assistent tal numru ta' ġimgħat anke qabel ma s-sit fetaħ in-negozju. Dan apparti li nuqqas ta' ħaddiema wassal biex 3 ħaddiema jaħdmu madwar 12 siegħa kuljum b'ġurnata waħda biss fil-ġimgħa ta' mistrieħ. Matul iż-żmien li kien impjegat u qatt ma kien irreġistrat bis-sit tar-ristorant ma juri l-ebda ħeġġa biex jirregolarizza s-sitwazzjoni. Min-naħa tiegħu is-sit qal li l-impjegat kien tkeċċa minħabba li kien traskurat fuq xogħlu u kien moħħu fit-tablet fil-ħin tax-xogħol. Il-qorti ordnat li s-sit jħallas €1000 lill-eks impjegat kif ukoll biex jħallsu l-pagi kollha li ma kienx tah.